Il-kulleġġ tal-Kummissarji tal-Unjoni Ewropea ħa deċiżjoni formali li jagħlaq 3 każi ta' ksur tal-liġi Ewropea kontra Malta. Dan wara li saru emendi fil-leġiżlazzjoni lokali. Fi-stqarrija tal-Uffiċċju tad-Deputat Prim Ministru ntqal li jekk Malta tkompli żomm rekord eċċezzjonali fil-konformità mal-leġiżlazzjoni tal-Unjoni Ewropea b'mod li mill-bidu ta' din is-sena nagħlqu total ta' 6 ksur. L-ewwel ksur infetaħ f'Jannar tal-2014 u kien relatat mal-aċċess tal-attività tal-istituzzjonijiet ta' kreditu u supervizjoni prudenzjali ta' istituzzjonijiet ta' kreditu u ditti tal-investiment. Id-direttiva konċernata ħtiġet emendi fil-leġiżlazzjoni primarja u tieni fl-Investment Services Act u Banking Act. Id-dewmien fit-trasposizzjoni ta' din id-direttiva kien minħabba l-ammont ta' leġiżlazzjoni involuta. It-tieni ksur infetaħ fuq transpożizzjoni ta' miżuri dwar it-twaqqif ta' rkupru u reżoluzzjoni t-istituzzjonijiet ta' kreditu u d-ditti tal-investiment flimkien ma' emendi rigward id-direttivi tal-Kunsill, regolamenti tal-Parlament Ewropew u l-Kunsill Ewropew. L-aħħar ksur ġie sottomess f'Ottubru tal-2014 u kien relatat mas-sistema ta' monitoraġġ u l-informazzjoni ta' traffiku tal-komunità. Dan kien infetaħ minħabba nuqqas ta' ftehim mal-Kummissjoni Ewropea li kienet diġà ħarġet ittra ta' avviż formali. Dan li minkejja li Malta kienet diġà notifikat lill-Kummissjoni li trasposizzjoni ma kienitx neċessarja. Bekk il-Kummissjoni għażlet li awtomatikament tagħlaq dan il-ksur. Il-Ministru għall-Affarijiet Ewropej Louis Grech irrimarka li Malta impenjata li tkompli taħdem biex tagħlaq ksur pendenti oħra.